Tul il-jum tal-ħadd fi Pjazza San George fil-Belt Valletta, ittellat inizjattiva mill-Pulizija ta' Malta bl-isem Christmas in the Community, esibizzjoni li saret għat-tieni sena konsekuttiva bilan li jiżdied aktar għarfien fuq ħidmet il-korp tal-Pulizija. Fil-fatt permezz ta' din l-attività, in-nies li żaru l-kapitali setgħu jaqtaw xi kurzitajiet fuq ix-xogħol tal-Pulizija minn diversi daqsimiet tal-korp u tkellmu wkoll maqgħad ta' pulizija. Qed noħolquha biex inkomplu insaħħu l-fiduċja tagħna tal-pulizija mal-komunità biex nipprovdu dejjem aħna servizz professjonali ma' nies tal-komunità u qiegħda mirata għal kulħadd biex nattiraw l-itfal u kif ukoll nattiraw lil kbar. Net News tkellem ukoll ma' diversi pulizija li jagħmlu parti minn numru ta' taqsimiet fih dan il-korp fejn spjegaw kemm hu importanti li l-komunità tattendi għal dawn l-avvenimenti li jsiru apposta sabiex jedukaw u jgħallmu lis-soċjetà. Huwa importanti ħafna li jkollok dawn l-attivitajiet biex iċ-ċittadin ikun iktar qrib tagħna u jkun jaf aħna x'inkunu qed nagħmlu waqt li nkunu qed nagħmlu l-investigazzjoni tagħna. Okkażjoni fejn niltaqgħu u nagħmlu xi ħaġa ta' ġid għal kulħadd. Tressaqna aktar lejl ċittadin u kollhom xi mistoqsijiet jgħidulna, kien hawn ħafna llum, kienu kollhom ħafna kurzitajiet fuq ix-xogħol tagħna u aħna nrisponduhom. Jafu n-nies x'tib ta' xogħol nagħmlu kollu, jaraw il-vetturi, l-apparat, jgħadu pjaċir in-nies biha. F'din l-attività wieħed seta' jikkontribwixxi billi jagħti donazzjoni bris il-Malta Community Chest Fund. Bil-Pulizija li tkellmu ma' Net News saħqu li huwa importanti l-ispirtu tal-miliet jinżamm is-sena kollha mhux biss f'dan il-perjodu tal-festi biss u lajnuna lil dawk il-persuni li preżentament għaddejjin minn xi diffikultà f'ħajjithom għandha tibqa' tingħata dejjem. Iltqajna wkoll ma' diversi tfal fejn qasmu magħna l-esperjenza tagħhom tul din l-attività li permezz tagħha kompla jissaħħaħ l-arfien dwar is-servizz komunitarju. X'għaġbok l-iktar inti minn din l-event? Illi nirkeb il-motor tal-pulizija. Aħna ġejna ħabba il-firefighting, il-pulizija biex naraw x'tip ta' xogħol għandhom. Ġejta illum biex nisfhem ma' tasfin u kol qabditni l-kurzita biex nara l-essens ta' żwiemel u biex nirkeb żwiemel u nieħu gost magħhom. U inti x'naqtek l-iktar minn din l-event? Għax għadna nilabu fuq id-dik ta' dart u għax ħadd gost ukoll nirkeb iż-żwiemel. Desiree Grek, Net News.